Aziza Malta għamna, Aziza Repubblika tagħna. Miġburin friġilejn dal-mafkar Aziz li jixet riet ta' kazzarija u qlubijiet eksetana. Fl-età ta' 64 sena ħalla din id-dinja l-kittib Malti George Saliba. Personalità maħbuba li l-leħen partikolari tiegħu se jibqa' assoċjat mal-qasam letterarju f'pajjiżna. Ġimiel il-Sinna, il-lejla tajba, l-ewwel jum ta' Novembru tas-sena 2011. Matul il-karriera tiegħu George Saliba ppreżenta għadd ta' programmi fuq One Radio, minn dawk reliġjużi sa dawk b'rabta ma' tradizzjonijiet Maltin. George Saliba kien awtur ta' diversi poeżiji, blaqtiet storiċi u soċjali. Kiteb numru ta' xogħlijiet letterari fosthom il-lirika ta' dram Sebastian, imtella mill-laqda żgħażagħ Bastjanisi. Tkellimna ma' Riyad Soppardi, ħabib u kollega ta' George Saliba. George għalija huwa missjonarju tal-linja tagħna tax-xandir, missjonarju wkoll tal-lilsin tagħna il-Malti għaliex kien iħobb ħafna l-letteratura Maltija. U George żgur li jibqa' ħaj magħna l-għonet bil-programmi sbieħ li ħalla kemm għall-festi kif ukoll anki għall-ġranet kollha ta' matul is-sena. U naħseb li George nistgħu ngħidulu grazzi u saħħa il-ħamis meta flimkien se nagħtuh l-aħħar tislima fil-Knisja Arċipretali ta' San Filip. George Saliba ħadem ukoll ma' uħud mill-aqwa talenti fil-qasam mużikali f'pajjiżna. Fl-aħħar snin ta' s-semewlini tiegħu biex tingħata tistima xierqa lil Malta ħielsa fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista. George Saliba ħalla warajh lil martu Keith u lil uliedu Mario u Annabel. Żgur li f'qalb il-ħbieb, raba, semmija u l-qarrejja tiegħu tibqa' mfakra waħda mill-aqwa kanzunetti li kiteb George sal-aħħar nifs. Min xtutek ħilsa sbieħ u aħlef sħiħ li tejn slim rebbieħ. Tiqafx ħabib